Ħaten Beppe Fenekadami kif inkassar ħareġ jaqbes għall-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-ħaddiema tax-Civil Awċin. Permezz ta' artiklu fuq The Shift kassar saħaq li l-mistoqsija parlamentari li għamlet id-Deputat Nazzjonalista Graziella Tartprevi ċoe fejn talbet lill-Prim Ministru jgħid kif se jindirizza lill-ħaddiema tal-Gvern Fawdex li jkunu diġà telqu mix-xogħol sal-10 ta' filgħodu bħala mistoqsija valida. Din il-mistoqsija tefet lil ħaddiema Awċin f'pezza waħda, iżda skont Kassar dan ma kienx attakk. Dan anke Tartprevi ħarġet tiddefendi l-mistoqsija tagħha billi qalet li tal-investigazzjoni hija għodda pożittiva. Jiġifieri din il-ħaġa li noħduha b'mod negattiv hija għax anzi xi kultant hija għodda pożittiva. Minnaħa l-oħra l-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri ringrazzja l-ħadema tal-Gvern Fawdex li f'dawn il-jiem komplew bil-ħidma tagħhom mod partikolari fid-dawl tal-maltemp billi ħakem lil pajjiżna fl-aħħar jiem.